Nselbilkom semmija ta' Radio Marija. Ser nxandru mis-Santuarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex il-Quddisa tal-lum it-tlieta. Aħna li ninsabu f'dan is-santwarju u intom minn djarkom, mill-post tax-xogħol tagħkom, jew mill-post li l-mulej joqgħod bżonnkom bħalissa, nofru din il-quddiesa għall-benefatturi ħajjin mejtin ta' dan is-santwarju, għall-bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu għall-morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Ġerard Buħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba u l-ħnina ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkunu ma'kom il-koll. Eżies telespettaturi, jew hekk inħossuna il-koll kemm aħna ma' qogħdin fl-imkien ma' Marija. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Marija hija dejjem ma' Kristu u dejjem f'nofs dawk li huma ta' Kristu. Jew għalhekk ninġabru mill-familji tagħna, jiġbru tfal il-familja kollha flimkien. Ħalli mid-dar tagħkom tkompli tagħmlu santwarju ħaj li minnu joħroġ talb, tifħir, ringrazzjament lill-Alla. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Joe, Teresa u Carmela Aġus. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem il-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien Ażarija waqaf f'nofs in-nar, fetaħ fommu u talab u qal: minħabba f'ismek la titlaqniex għal kollox, la tħassarx il-pat tiegħek, la twarrabx il-ħniena tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abraham il-ħabib tiegħek, minħabba f'Iżrael il-qaddejs tiegħek. Lilhom int kont wiegħed nisel blaħat daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna liżar fost il-ġnus minħabba dnubietna. Illum aħna ċekkinna fid-dinja kollha u bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta, lanqas mexxej. La hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju. La offerta u lanqas inċens u lanqas baqa' imkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madana kollu
b'qalbna niedma u ruħna mċekna, jalla nkunu noġbu lil qudiemek, isna b'sagrifiċċju ta' ħruq tan-naċ u l-barrin, isna b'eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek. U jalla nimxu l-koll warajk, għax-xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Inwiġbu fl-imkien bis-sarm risponsorjali fil-ħniena ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Inti twajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqatu lil-ħatja, imexxi lil-msejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrejn it-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu, glorja u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. F'dak iż-żmien, Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqos neħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-salta ta' smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jimdeħħu martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma il-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejjem. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: stabar ftit bija u irrodlok. Imma dak ma rridx jaf. Mar xeħtu l-ħabs sa ma jrodlu kull ma kellu jagħtih. Sħabu il-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu b'kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu
wara li tlabtni bil-ħniena ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan blaħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħru sa ma jrott kull ma jkellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li ju fi smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies u Evanġelu li naħseb m'hemmx tantx infissru. U l-Vanġelu li juri l-kobor tal-ħnina bla tarf ta' Alla. Li qabbel ruħu f'din il-parabola ma' dan is-Sinjur li jaħfer id-dejn il-dak li kellu jagħtih mhux mid-dinar imma kellu jagħtih dawk l-eluf kbar, dawk id-djun kollha. Imma jekk l-ewwel qari rajna din it-talba hekk sabiħa tal-profeta Daniel fejn jistqar li minħabba dnubithom waslu f'din iċ-ċirkostanza. Fejn jistqar li minħabba dnubithom lanqas jistgħu joffru aktar l-offerta tas-sagrifiċċju. Jistqar u jgħidlu l-mulej illum aħna iċċekkinna fid-dinja kollha. Ma ċanna l-offerta lanqas l-inċens tal-ħruq. Però mbagħad Azarija kif jikdbilna tant tajjeb fil-ktieb tiegħu il-profeta Daniel, Azarija wara li jara fid-dnub tiegħu u tal-poplu, fisem il-poplu jagħmel deċiżjoni waħda. Jalla l-koll nimxu warajk. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk u nfittxu lilek. Ejjew aħna wkoll nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna. Ejjew aħna wkoll veru mhux faċli taħfer. Imma ma ninsewx dak li qed jagħmel Alla magħna. Alla jaħfrilna dejjem. Wieħed kittieb jgħid dan huwa l-iżbal ta' Alla. Alla għandu żbal wieħed. Tafu x'inhu? Li Alla jinsa id-dnub tiegħi u tiegħek. Ħafna drabi aħna ma ninsewx biex naħfru lil xulxin għax maħniex kapaċi ninsew id-dnub ta' xulxin. Ejjew nitolbu l-mulej dak li fl-aħħar mill-aħħar nitolbuh f'kull talba tal-missierna. Aħfrilna dnubietna biex aħna wkoll naħfru lil minu ħati għalina. L-ebda bniedem mingħajr il-grazzja ta' Alla ma huwa kapaċi l-aħfer. Imma bil-għajnuna ta' Alla aħna naslu wkoll biex nagħmlu kif jagħmel Alla magħna. Naħfru kif hu jaħfer lilna. Kuti jeżjes ejjew nitolbu lil Alla l-missierna biex inkunu lesti li nħennu u naħfru. Ngħidulu bil-qalb iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Nitolbu biex l-insara jarfu jilqgħu l-istedina tiegħek. Ħalli b'qalb sinċira jersqu jgħid ħajamlu l-esperjenza tal-maħfra u l-ħniena tiegħek. Nitolbu iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Ejjew nitolbu għal dawk il-persuni li huma mweġġejna xirċevew xi azzjoni ħażina li qegħdin isibuha diffiċli biex jaħfru. Biex hekk il-mulej jagħtihom il-qawwa biex ma jpattux għad-deni. Biex hekk huma wkoll jinħelsu mit-toqol ta' dbatija
li jġorru fil-qalb tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex fit-talb tagħna aħna wkoll narfu quddiem Alla nesprimu l-indiema tagħna biex hekk induqu tassew il-ħlewwa u niġu mfejqa mill-lingwent tal-maħfra u l-ħniena tiegħu. Nitolbu. Ninsabu hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija. Marija qiegħda f'nofsna. Marija qiegħda fil-familji tagħna. Ejjew nitolbuha biex tkompli twaslilna lil bina Ġesu. Ħajbirek u jqaddes kull familja. Ħajati l-għajnuna meħtieġa lit-tobba, lin-nurses li qegħdin partikolarment imċaħdin anke mill-familji tagħna u tagħhom biex ikunu jistgħu jaqdu b'imħabba u b'tant kura lil dawn ħutna. Nitolbu. Fiskiet ejjew aħna wkoll kull wieħed u waħda minna jressaq it-talba personali tiegħu. Il-qamu lej dan it-talb umlitana bħala sagrifiċċju li jogħġbok. Atina qalb kbira u ġeneruża, kapaċi taħfer u tħobb, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlalna il-ħniena tiegħek bi Kristu Sjedna. Il-mulej ma'kom nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u narfu ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex hekk insiru nixbħu lilek fit-tieba u l-ħniena tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti il-għajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sjedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam,
dawn id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxirta għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġobok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li qegħdin jieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew aħna wkoll nitolbu biex il-mulej jagħtina l-qawwa li naħfru lil minuħati għalina kif hu jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżdejt kelma waħda
u ruħi tkun infejqa. Gesù tiegħi rasek l-Aziza inigizmek dak ix-xejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Gesù tajjeb ħafer u ħejn. Ejjew flimkien hekk intom li qegħdin f'darkom nagħmlu flimkien din it-qarbina tax-xewqa biex il-mulej jiġi fil-qalb tagħna bil-preżenza tiegħu anke jekk ma nistgħux nirċevuh sagramentalment. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. It-qarbina ma' qatt li jammilna mulej, tatina il-ħajja, is-saffina minn ħtijietna u tħarisna minn kull ħażen. Bi Kristus jedna. Nixtieqek infakkarkom biex titħlu fuq il-Facebook page ta' Dioċesi ta' Għawdex, facebook.com/GoZodiocese, fejn hemmhekk mhux biss tistgħu issegwu kuljum filgħodu fit-8:30 u fil-għaxija fis-6:30 din il-qoddisa minn dan is-santwarju ta' Pinu, imma tistgħu issegwu diversi eżerċizzi li qegħdin isiru fid-Dioċesi ta' Għawdex minn diversi parroċċi. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu issa f'isimkom nofru hekk dawn it-tliet Ava Marijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa ufizzija tal-mewtana Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa ufizzija tal-mewtana Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa ufizzija tal-mewtana Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-modesta Pinu, infirxet id-dija, li tixet imħabtek, u metana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria.
ex